Il-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista mhux se tieħu sehem f'dan id-dibattitu u se joħroġ mill-awla parlamentari għal tul id-dewmien kollu ta' dan id-dibattitu. Grazzi, Sur President. Il-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista rtiraw mill-Kamra tad-Deputati wara li l-membri Laburisti użaw il-Parlament bħala arma ta' intimidazzjoni u għad faxxista kontra l-votanti fl-aħħar elezzjoni. U kien għalhekk li f'dikjarazzjoni li għamel il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech saħaq li l-poplu jixraqlu Parlament li verament jiddiskuti kwistjonijiet li jaffettwaw lil pajjiżna. Il-poplu jistenna li f'din il-Kamra nkunu qed niddiskutu kif ħansibu soluzzjonijiet għall-għoli tal-ħajja, iż-żieda bla kontroll fil-popolazzjoni, il-kriżi fis-saħħa u l-edukazzjoni, il-problemi ta' traffiku, il-korruzzjoni istituzzjonalizzata, is-serq ta' 400 miljun minn Vitals u Stewart, in-nuqqas ta' sigurtà li qed jaffettwa familji u negozji, u d-droga li ġiet misruqa mingħand l-Armata. Bernard Grech qal li minflok qed naraw gvern li jattakka d-demokrazija. Għandna gvern illi għażel li jinjora dawn il-problemi kollha li qed jiffaċċjaw il-familji Maltin u minflok għandna qudiemna mozzjoni li hija attakk dirett fuq id-demokrazija u fuq il-rwol kostituzzjoni tal-Oppożizzjoni. Fuq barra tal-Parlament mal-medja, il-Kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-ħruġ mill-Kamra tad-Deputati saret hekk kif dan kien biss tentattiv biex jalaħħal l-Oppożizzjoni. F'attakk fuq id-demokrazija il-qofol tal-estremiżmu tal-Gvern Laburista. U l-Gvern għandu obbligu illi mhux biss iwieġeb id-domandi parlamentari imma wkoll li jaċċetta diskussjonijiet fuq materji serji imma saħansitra illi ħalli l-istituzzjonijiet jaħdmu għaliex dan huwa pajjiż demokratiku bbażat fuq ir-ruoli u poteri maqsuma fiħdan istituzzjonijiet varji u dak irid jiġi rispettat favur il-poplu Malti Wawċa. Bernard Grech fakkar kif Malta spiċċat f'punt kritiku bil-Labor li qiegħed jitfadel l-ikra fuq demokrazija f'attentat biex minn għalih jintimida lill-Oppożizzjoni. Bil-Partit Nazzjonalista se jibqa' jitkellem, jiġġieled u jiddefendi l-libertà tal-poplu Malti Wawċi.